Waqt il-Hot Country TV Awards li saru fl-aħħar jiem f'Cavan l-Irlanda, fost l-aktar avvenimenti prestiġjużi relatati fl-Ewropa, il-kantanta u preżentatriċi Maltija Marisa D'Amato ġiet ippremjata bl-unur tal-Artista Internazzjonali tas-Sena, the International Artist of the Year Award. D'Amato, waħda mill-ftit kantanti rinomati tal-country f'pajjiżna u magħrufa wkoll għall-programm popolari Country Jamboree fuq One, ġiet onorata wara l-pubblikazzjoni tal-album tagħha The Irish Country Collection li wkoll kiseb popolarità kbira fl-Irlanda. L-unuri organizzati mill-Hot Country TV li hu fost l-aktar li jixxandar fl-Ewropa huma bbażati skont kemm jindaqqu d-diski fuq l-istazzjonijiet Irlandiżi u jikkompetu ma' dawk tal-Istazzjon Nazzjonali l-RTE. Din mhux l-ewwel darba li Marisa D'Amato ġiet ippremjata waqt dawn l-awards, tant li l-album tagħha ta' mużika country Irlandiża kien rebaħ l-aqwa album minn artist internazzjonali fl-2018 waqt li fl-2019 rebħet l-Outstanding Contribution to Country Music Award u 3 snin ilu l-Music Without Borders Award. F'kummenti lil One News ispjegat li r-rabta tagħha mal-Irlanda tmur lura diversi snin. Ir-rabta tiegħi mal-Irlanda bdiet nistgħu nieħdu 11 sena ilu fil-fatt il-band li nuża meta jkolli l-kunċerti hija band Irlandiża illi anka kelli l-opportunità mhux biss nagħmel kunċerti magħha fl-Irlanda imma anka barra mill-pajjiż fosthom anka d-Danimarka u l-Italja. U naturalment dan kollu mbagħad isarraf f'ħafna xogħol u ħafna ħidma hemmhekk stess.